fuq l-apparenza, fuq l-image għal-lejla, x'vera? Fil-fatt, dan l-award jingħata lil Dominique. Dominique mela rebiħa tal-Image Award sponsorijat minn The Makeup. Dominique tista' tingħaqad magħna fuq l-stage mela. Hija waħda mill-kantanti li fil-fatt spiċċat finalista mis-sezzjoni tal-kantanti żgħażagħ. Qed nistennew għad tiġi għalliħor il-għamana lil-Dominique, nistennew il-waslu Dominique fuq il-palk mill-backstage. Mela għamana, signor għamana Dominique! Prost, demek il-Dominique minna rebiħa tal-ewel award li kena xotu l-lejla l-Image Award. Ximis issa. Ximis, Mela, ejja ngħaddu biex inħabbru l-Image Award għal dawk li huma il-kantanti stabiliti. U darba jmur għal Luciana Bartolo. Xabċi mawira Luciana Bartolo, rebiħa tal-Image Award sponsorijat minn The Makeup. Tajjeb, mela, mekka għuri Luizana. Issa nitsidnuha biex terġa' tmur fil-green room. Eżatt, ħalli issa ngħaddu għal-voti l-oħra. Fil-fatt bħalma kont se ngħidilkom l-ewwel, issa wasal il-ħin sabiex naraw minnu rebbieħ tal-vot pubbliku fis-sezzjoni tal-kantanti stabiliti. Wow, l-envelope hawn. L-ewwel envelope. Tara ħinti non. La raħinti tibżax. U rebbieħa, jew rebbieħ. Tal-vot tal-pubbliku imur għal Rosanne Cordina. Rosanne Cordina mela rebiħa tal-vot tal-pubbliku. U fil-fatt ukoll nistidnuha tiġi magħna fuq il-palk sabiex tieħu dan it-trofew verament sabiħ. U hawnhi Rosanne Cordina, taċċiba sinjuri. Proset. Awguri li Rosanne. Fadal issa. Pero vera mhux qed nilqgħu bew saħna, Aħna nista' niġi għan-nofs imqar. Eżatt, x'aħna Mur għan-nofs, forsi. Intom il-ġilittu. Forsi jmissek xi ħaġa, mu. Le, hux. Sieħnina ma xumbat jgħidu li qed naqra kollox. U bla ċof, veru, hekk qed aħjar ninżaw naħseb. Issa. Jien se naqraħda. Aqra sew. Taf kemm neċita ruħi. Bġieħ kemm hemm. Mela hu baxet iżomm li daw. Għax nwaqqa kollox. Għax data minn ngħidu li darba f'dajni li jgħid in-numri li kienu telgħu tal-lottu fuq ir-radio waqalhom ħażin. U kien hemm xi erba' tomattak tal-qalb. Kien hemm xi erba' diġà xraw xi villa ma nafx fejn. Ħasbu li rebħu ma kienu rebħu xejn. Għadu jħallsu l-lown, allura, mhux hekk? Mela, għalfejn tu għalik. Mela dan huwa riżultat ta' talent żagħżugħ. Tajjeb. Ħanagħmluha mill-ewwel, ħanaqtawha fil-qasir. Hija kantanta illi hija rebbieħa ta' talent żagħżugħ. L-awtur hija mara. L-awtriċi fil-verità. Awtriċi Riċa Paċ, kompożitriċi Riċa Paċ, sinjuri rebbieħa ta' talent żagħżugħ Sherilise Camilleri. Fil-fatt din il-kantanta ġiet l-ewwel kemm mill-ġurija u anke mit-televoting. U fil-fatt tajjeb li ġieħdu trofi wkoll issa laqgħet. Hawnhekk Proset. Proset, Sherilise. La bew spajna. La bew Laqqas ħaq iċ-ċof. Ġidi fuq iċ-ċof. Dakkax ma qfiltux. Proset, Sherilise. Bravissima, Il-kompożitriċi u l-awtriċi. Kompożitriċi u l-awtriċi. Proset, naħseb nistgħu nerġgħu nagħtuhom ċabċejpa Ejsa. Proset.
Mela Issa. somma. U fit-tielet post, kompożitur Clinton Paul, awtur Clinton Paul, kanzunetta Leroy, tkanta Romina Mamo. Romina Mamo mela ti klassifika fit-tielet post għal konkors kanzunetta Dipendenza 2010. 2010. Nilqgħu wara fuq il-palk lilek kif ukoll il-kompożitur u awtur Clinton Paul. Għandhom triqna għana twila l-ekket idur Ekku. biex jitlaw fuq Eżatt. il-palk. Ta' xem rampa Għaxem mittara xem wara. Ir-rampa. Aħjar ġib trota ħanajtlek. Għax kont nasal. Ta' naqra Scooter, eżerċit. Fadalt Nation reppu. Waslu jew. Waslu. Emmi ti waslu, klassifika għetna mela Romina. fit-tielet post konkors kanzunetta Indipendenza 2010 Romina Mamo. Prosi. Nilqgħu magħna mela, it-tielet post. Proset. Dak. Tina ħant bewsa. Sejjer għal-bewsa tajjen jek ma importax. Snejn, ti għandeka, idek imlija. Proset. Tajjeb ferm. Kemm kellha libsa sabiħa Paul tal-Milan. U tal-Ħamrun ukoll. Qegħdin l-ewwel il-Ħamrun qalu li veru? Tal-ħamrun għandek il-mike. Tajt, fejn huma l-kolubri. Mela, Ma Ma nifrux dak nafux u ma id-dettalji nridux nkunu issa. nafu. mela, minnu taftuni ċas ħaffef l-oħra. Mela, tini post fil-konkors Kanzunetta Indipendenza 2010, importa. Mużika ta' Renato Briffa. Minuta. Naħseb dak jafu minni. Ta' Doris Katkuti. Signori, Gloriana Arbabelli fil-mużika. It-tini post mela tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2010. Mill-għol Gloriana fuq il-palk. Proset. Waslu fuq il-palk. Nilqaw maħna Gloriana Proset. kompożitur. Proset. Emmek tidu tmorru, ta' brava. Sejjer tajjeb, Bravi, bravi, mela. Proset, ċabċifa. Allora, rajtni noħorġu mill-boot, rajta l-mossa, Mela, noħorġu mill-boot, ek, rizultat. Ħana roftit, hemm xaħat li tixtuħ jirbaħ intom? Naħseb kulħadd ikollu Alright. l-favoriti għaw mhux hekk. All right, lilix. Kanzunetta rebbieħa, konkors Kanzunetta Indipendenza 2010. Mużika, Rea Juice, klim, Alfred C. Sant. Il-kanzunetta trid tapprezza tkanta Amber. Amber mela rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2010. U fil-fatt bil-ġirja ġejjin fuq il-park. Nil-għawara, signori, nil-Amber! Proset. All right, prosit. Proset immens fil-fatt issa nerġgħu nisimgħu il-kanzunetta. Ekku, Rebbieħa u ekku. Il-kompożitur u l-autur. Prosit, tara. Auguri, għara. Għaddu, għaddu. Prosit. Nil-għawara kol mela li l-kompożitur u l-autur tal-kanzunetta rebbieħa trid tapprezza, mhux veru? Trid tapprezza sur Briffa. Kantata minn Amber, ċobċi ma bina l-Amber. U nizzeffina taħħa. Tajna minn xarijek, ħalu. Kważi kważi nitħajna me xarijekki. Bravi, ta' bilħa. prosit. Nixtaqlek naħseb ta' Naħseb juqodli.
Tajjeb ferm, allora issa wasal momentu kolli li nippreparaw biex nisimgħu l-kanzunetta rebbieħa ta' din is-sena tal-konkors Kanzunetta Dipendenza 2010. Ekku, sadattant l-appuntament tagħna l-makom mit-tim ta' Endifest issa u nhar it-tlieta ġvera. L-aħħar appuntament tagħna għal din is-sena. L-aħħar programm fej nitkellmu mar-rebbieħa naraw ukoll x'kienet jiġri minn wara l-kwinti, insomma, nagħlqu flimkien dan il-kapitlu tal-konkors Kanzunetta Dipendenza 2010. Grazzi tal-li dejjem kontu magħna, grazzi tal-li ġejtu hawnhekk illum u issa wasal il-ħin biex nisimgħu il-kanzunetta rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Dipendenza 2010. Hello, grazzi mill-qalb li t-tim kollu ta' Red Television li ilhom hawn minn kmieni wara nofsinhar jippreparaw jaraw li trasmissjoni tasal fid-dar kif jixroq, allura grazzi wkoll telespettaturi tagħna ta' Red Television. Grazzi lit-tim organizzattiv, grazzi lil dawk kollha. Grazzi lil Tony għax Ekku. il-paċenzja li jieħu bina u ma jieħu bina ħadd. Illi jgħidilna x'ngħidu fuq kollox. għax kieku- Eżatt. Tony, Frederick u t-tim Kulħadd. kollu. Nallu hawnhekk, grazzi wkoll lil Dr. Paul Borch Oliver, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li kien magħna wkoll illejla. Grazzi lil Ġozet minn Makeup illi wkoll ħadet Grazzi. sib tagħti l-award, l-Image Award. Insomma, grazzi lilkom tal-li bqajtu magħna hawnhekk sa dan il-ħin. Aħna ma fadlilna xejn ħlief. Nagħmlu appuntament għal għada hawnhekk. Is-sera tat-tajba. Ciao ciao, kollox fidejn Ember u trid tapprezza. Wara jum beta tqum tajab tistaqsi fejn ma l-ġid u taħbit ħallew il-marki l-som saqak malad u l-meħ tixtar bis-sens mew ta' moment ħakurret mosek jisirna għal-futur min set bisrilna l-arfin tal-verita l-identità ta' ċenza trid tapprezza biex tgħix ferħan trid ġudizzju mingħajr ħitan trid tapprezza xejn mhu perfett mingħajr tmaqdir trid tapprezza ma tkunx imqid trid tinteba minn kull taħwit trid tapprezza kull sforz li jsir tkun pożittiv żagħżugħ attent sib interess kompromess fid-des rimedju uri li fim trid tkun int u mhux ir-radju l-som saqajk malad u l-meħ tixtar bis-sens trid tapprezza biex tgħix ferħan trid ġudizzju mingħajr ħitan trid tapprezza xejn mhu perfett mingħajr tmaqdir trid tapprezza ma tkunx imqid trid tinteba minn kull taħwit trid tapprezza kull sforz li jsir tkun pożittiv żagħżugħ attent abtata qalbek ħabibti nidek ġej li sejjaħ b'jagħmel l-isbaħ għalina l-kol trid tapprezza biex tgħix ferħan trid ġudizzju mingħajr ħitan trid tapprezza xejn mhu perfett mingħajr tmaqdir trid tapprezza ma tkunx imqid trid tinteba minn kull taħwit trid tapprezza kull sforz li jsir tkun pożittiv żagħżugħ attent kull moment
Grazzi.